għamija jissa l-ildak illi jamela tareno fil-parti ta' Stada Stretta ismu propja uwa Frank Vella u l-lum u koll esklusivament jgħat mal-mara tijaw Antonija. Natu għommer ma' fuzibtek! Kif aħna? Hi Frank! Hello! Peressu jgħandak il-birthday, sibna da' xe, biex ta' panna l-ex special delivery. Oh, xieħle! Dajt li qalbi dal-program, għalib għoddejn bis-sorpriz, għamurikom, għamurikom għala xamlu li. Dal-trat vera l-qalbi, thank you. Grazzi! Thank you, ħafna. Grazzi. Grazzi, grazzi ħafna, Frank. Mela, għarra, jtis sambat naqsmu flimkien tikom bicċa, ta' mela, podġu, podġu, għax daw l-affarijiet jina ek, għallu nibla' klim, grazzi, nispera muġeġ ħarġu ħarġu nistax. Sorpriza wara l-oħra, mela, nistaħalli ħaw. Ok, nistaħalli ħaw. Mela, kif intom l-ewwel grazzi, grazzi ta' sorpriza, ikolli insaqsik naf illi fil-fatt il-parti tiegħek veretta mela tajjeb, imma ikolli nsaqsik inti fil-fatt bdejt ħadd ir-rextar. Però ma konx tippratika, ħalfej? Jiena fil-bidu wara li għamilt il-kors tal-imtada spiċċajt iltqajt ma' Frank Tanti illi ħadimt miegħu backstage fis-settijiet teknikament u qatt ma ġiet l-opportunità illi nagħmel daqsxejn acting. Però all of a sudden faċċat il-parti, aċċettajta. U wasanna fej wasanna. Mela grazzi għal Steve u Justin. Steve u Justin, jes. U tim kollu. Definitely. Ta' Stada Stretta li skoprejna u koll. Mux għax fwitċek, il-verita talent vera tajjeb. Kif tkellimtek u kif tirreċ, temmek tindu la kem vera tur tajjeb. Kif kellimtek, il-tajna miħak qabel. U kif narak fuq Stada Stretta, jisek na l-istess persona. Antoni, jina flinti għaddejt minn ħafna sagrifiċi minn ħabban kaxxol tijaw fil-teatru. Dejjem tipprova t-support jakem nistaw, għax nafli xaħġa li toġbu. Allura dejjem korreġġejtu, dejjem meta jgħid li jara għandi dil-parti u għandi ħanamel hekk jew ħanamel hekk u meta qed jissudja najmi jissudja fis-sens li ngħidlu l-lines u hekk u jekk kien huwa xi ħaġa meta qed jipprova jitgħallimha ngħidlu Frank hemmhekk tista' tagħmilha naqra iktar. Qed tikkritikah bħala l-mara tiegħu. Il-ħin kollu. Iva. Il-ħin kollu. X'iex imma pereżempju l-iktar kritika hekk. It-tonalità, it-tonalità, kif se ngħid it-tali sentenza u dawn l-affarijiet. Għax meta jiena qed nisimgħu iktar tista' u ma jkunx jaf meta għajmin u qed jagħmel il-parti tiegħu kif jista'. Imma jiena nkun nista' nisimgħu u ngħidlu hemmhekk tista' pereżempju tagħmel iktar naqra tona ħjar, iktar qawwija jew toħroġ b'ċertu espressjoni. Jiġifieri, l-ewwel darba li rajtu bħala l-mara tiegħu, l-ewwel darba li rajt Stada Stretta u rajt lilu. X'kienet ir-reazzjoni tiegħek u kif ħassejt? Ximni xi rajtu wara l-bar. Ħasbitni bar. Daħal sew fil-karattru. Daħal, daħal u xejn joqgħod iqum l-Stada Stretta u rieno. U n-nies barra jekk nimmaġa li waqfuh. Sanar il-sibt stess, konti għatna seħel karozza barra u b'wahda mill-okkazjoni rari illi dajt ħana seħel karozza u kullħat taddej rridu minn irrit il-birra, minn irrit il-birra. Blordes! Zgur, minn irrit jiltaqa ma' poli, minn irrit jiltaqa ma' dik, minn irrit jiltaqa ma' l-oħra u l-karozza floka milt satejħa biex naħsilha spiċċajt ma nafx kemm dolt. Imma tkompli u ma nies. Dik xi ħaġa tajba x'naf. Taċċetta l-karattru u la taf li qiegħed tintogħġo. Issaqta li dil kurzita. Darenu ħajmur l-Awstralja għaliex? Renu ħajmur l-Awstralja. Qed insaqsi lilek. Ma nafx. It-tickets għadhom ma wasalx. Għandna ma rajtx tickets. Hekk ma tieħor. Ħadd ħallini bil-kurzita ġifieri. Anke li jinqiegħed bil-kurzita. Nemnek. Nemnek. Għax naf l-atturi ikollhom ix-xejni tagħhom u sa kemm tkunu wasaltu. Jiena għandna ma rajtx tickets. Ara, jiena dal-waqt ħana raw ix-xejn esklusiva li propju għandna hawnhekk, ħantikhom ukoll ir-rigali, però nixtieq minn għandkom naf illi hekk jiena x'int qed magħkom l-ewwel darba vera spirajtuni għax koppja vera ħelwa.
Maqodin fl-imkien, u kif għattu li u kolan kaddejtu mizminijiet diffiċli, kif jaddi kulħadd. U nixtieq minnhom illum, hekk taddu messaġġ ta' mħabba lil xulxin. Ħanibda minn Frank, u mbagħad Antonia, isni mhux ħajja tawjin, isni ma niżistix. Rajt fidejk, ħalsu lej xulxin. Jien nixtieq li Antonia tibqa' tissapportjani f'dan il-ħobbi li tant inħobb for a long time. U jalla nibqa' dil-karriera li bdejt voldiri in front of the camera, nibqa' għaddej biha u ikolli partijiet differenti iktar il quddiem. M'għandix dubju. Antonia? Jiena nista' ngħidlek kemm thank you ta' daż milli għaddejna flimkien, dejjem għenna l xulxin kemm stajna. U nibqa' nissapportjak kif inti dejjem tissapportjak lili wkoll. Thank you. Tija bewsa, tija bewsa hija. Ma tgħix għall-bulli, jew kull żita. Mela, grazzi ħafna li kontu mana vera ħadd gost insir nafkom aktar u anke telespettaturi bla dubju li anke jaraw minn huma wkoll dawn l-atturi fil-verità li kom ukoll għandna rigali għandkom vitamin water black, għandkom ukoll trattamenti minn Rosebert ta' sbuħija u għandkom ukoll pizza Petrus ta' pizza favorita tiegħek, Maltija, Marinara, Capricciosa, Margherita, Peppers e Pepperoni, xiktar. Mela karbonara, vegetarian, special, tuna, kidis, ċatazel. Ma nservu għamx fil-barra. Le, għale, kissa għu għahda minna għwek. Li għahda ħatazel? Enu għan wildu. Capricciosa? Capricciosa. Tazel t-lekin. Tajab, dik jgħatijak. Grazzi ħafna li kontu maħna.